Laptop ma tawhom Jekk għas uffiċċju m'għandek L-lum, leħx, moderni, l-lum, kollox. Kieku kelli ngħidlek xi ħaġa, forsi niġu saħdejk. Insomma, da jiena nifhmu fuq di tal-mobile. X'aħna eżempju għandna dat tablet. Dan huwa tablet tal-X Factor ta' Ben Kamil. Ta' Ben Kamil. U da ħadd ma jmissuli, ħadd ma jmissuli. Qed iżommulu sakemm Jekk trid inħalli kemm għax qed ngħidlek kredibbli, jibdillek ħajtek kif tismiegħu. Veru? Issa forsi nirbħu. Dave, issa ħana miċċajt. Inti jimporta ġuħdejk u tmessil mobile ent imma inqabru duk tagħmel xi ħaġa sanderek joġbu. Sakemm ma tmessulix il-mobile jew kemm trid. Le, għotem fil-nofs inti. X'li ħanamlu, inti ġieni għamil xi ċajta bit-telefon? Lil sħabek. Insomma. Xi candid radio. Minix daqshekk popolari għal dat tip ta' affarijiet. M'intix tajjeb, ma taħseb li int tajjeb imma. Hemm minnu aħjar minni f'dil ħaġa, żgur. Naf nies li huma aħjar Ma minni. tħajjar tagħmel waħda candid radio. Le, ta' Le. Għamilt affarijiet fuq radio, ma mhux nġempel fil-birthdays u hekk. Fuq dan u Sunday aħna ngħinu lil dak li jkun joħroġ it-talenti tiegħu. Ej, sada. Tistgħu tiftaħ daqsxejn il-phone book ħanna Din eżempju Erba' smita importanti. Le, mhux ħana rawh in-nies. Doktor. Doktor. Doktor għadu kif kien għadu. Adrian Delija. ċaplu l għada. Le. Insomma, għanna l-għoba, san, spiegalu. Mela, ħan ispiegalek s-sanamlu, għana nishtuq namlu ċajta, xaħat li għandek fuq il-telefon tijak tajjeb, il-tukun xaħat l-għal net li da taqbizlu kem jissa jkun malaj. Dik l-izba. Kunna nervjus. Issa, l-ideja di, mela, nafu li eżempju, naħsib xi xaħat fil-partit jistaqbat imur jagħmel iklajn nafjom fuq 1,000 euro eżempju. Minajr, u jiġi tfaħħilkom hekk. Le, ma jistax. Kulli le, anzi, inti bil-kontra. Idealment jikbor xi ħaġa. Issa naħsibna f'din is-sitwazzjoni. Mela ħanċemplu li xi ħadd tal-għażla tiegħek, ħanċempillu inti bħala l-viċi tajjeb u dajdu inkwitat. Jgħat mal-auditur u mal-avukat, tajjeb. Bizzot l-avukat jien. Nistin u għat l-auditur. Tajjeb. U ħatitfaw xismu għaw speaker ħalli jinstema tajjeb u li ħatam ħatajtu isma sibna dir riċevuta ta' 1,000 euro għaw. Daħħal ta' jent, għajdu tista' t-spiegħali xini. Issa, il-punti tuħodom għandek zewċ punti jekk id-dermu zewċ minuti minna ma jaqbdek illi inti qed tamillu ċajta. U ħatara il-ħin emmek. Umbat, kull kelma ħażina li ġelu jgħid, ħantuk punti uħor ekstra. Issa, importanti li tkun taf illi jisma mux ċajta di. Daħa trebħek affarijiet li vera ħatiġi bżonnhom illum. U ma biċċiet ta' indumentu u plastik biex jekk tieħu x-xawer tal-imrar inti ħatkun motti. Tajjeb, il-min ħanamlu ċajta. Klim ħażin minn iktar. Jirra, taqbizlu forsi, taqbizlu. Kieku laburist ngħidlek il-ġew de Bonogrek. Jinnaf, miħopijek, korri tiħopijek. Importanti, diki. Ejsa, dej, fejjax. Xi toni bezzina? Faqqa, ċampillilu. Għamil importanti il-mobile biex il-majt, u modu kwiti għani provawa. Tajt. ħanaraw. U jissa, ek ma jaqbadxu, peritu kol tikbu kollu ximfuq. Naħseb, bis ħanara kif jgħatim nizzel. Iba, to. Iba. Goggles. Mela, sinjuri, importanti kwit perfett. Għalli. Toni bezzina ma jaqbadni. Daku għejt. Itfaw speaker. Speaker, u għamlu viċin il-mikrofon. Għawek. Ek taj. Lejli David. Ton, kif inġbin? Lejli, Inkwetat jien strata. ġara Dave. Għajat li klajd id-dar ċentrali. Għaxix? Għaxet jamlu l-accounts. U ġi l-auditur u għan accountant għasnaf minnu, jgħata barra bħalissa. U avukat għandikun ġabu. U għet jgħid li għandhom xie ċevuti ta' xie iklit. U għet jisemmu li l-ek. Marti jekol xiekla u bat li ċevuta l-partit. Ma nagħmux hekk. Marija. Inti dal... Għajdu li 1,000 euro dej. Kemmi? 1,000 euro għajdu. Rip l-1000 ton. Wara kif kont daqsien erba' darbiet dej. Kem? Daqsien erba' darbiet. Jena nkwet. Mawx toni bezzini, għorru perit forsi etaħaw
Ton, Ma għandix inkwiz u rejli dej. Ton, ninti forsi ma xaħat tu għattilom forsi batek il-kap jew Jitfaxħa fuq il-partit. jien għattilom tali l-eta. Jistaj kelmek l-auditur forsi t-spiegalu nara, għax ma jridx jemmin, neta jnatlu, Toni, mux ta' dat-tip. Għaddiħ. Kelmu nara. Hello, Perit. Minni jina nikkonfondi ma l-inċivuta qoddimna qed turi propju lilek. Ija mux problema. Kif nistaw. Tista tiġi sawtu għad id-dar ċentrali jint. Mala. Għaddi sal-uffiċċju nagħmellek kafe di. Għanistennew. Xiex, iwajdlu, nsur avukat. Hello, Tony. Tony, tarafni? Le, mux tarfek taf. Tony, isma' hi, għaw il-firma tijak fuq għadi, ta' Ija, mala għaddija. Ton, dam iż-żurriet l-avukat. Għawajja tafu ta' Santa Katarina għavjat fil-komitat fijat. Sorry, Tony. Mela David ta' Ġus qiegħed fuq programm u provajna namlu lek ċajta imma inti peress li ma kellekx dilikla, ovvjament ma tħallx għalija imma prosit, Ton, prosit. Rebbaħtu 1, 2, 3, 4, 5 punti. Tony, grazzi, bad nispiegalek, għax ma nafx kif bad nispiegalek issa. Grazzi, Tony. Ciao. Bravo. Odduna għal-punti. Mela, dam 2 minuti li jieħu 2 punti u għal 3 kelmet ħżina waħda minnu kien ta' għafoxna. Tajjeb, ġifri kważi 4 punti ta' klem. Bravo, Tony, u għol. 6 punti għal David. Dave, tistara fiex ħajsarfu daw il-punti. Importanti mela nħarsu lej il-monitor emmek għalix inti, Dave, ħassarraf daw il-punti f'daw l-ħanejt. Għara tlaqna. Mela, sarraf il-punti li tirbaħ waqt il-program danu Sunday, punt tista' ġib earplugs sabiex l-ebda ingredient ma jitħollok fid-dnejk, ok? Biż-żewġ punti tista' ġib pouch għal-mobile sabiex ma jxarrablekx, bit-3 punti skufja għax-xar u finalment jekk kemm il-darba jkollok iktar minn 4 punti li fil-kastijak għandek, umbrella biex tatti kollox. Termini u kondizjonijiet japplikaw. Dave, tista' tażel. U kemm għandi punti? Għandek 6, ġifri tista' tmur għall-ikbar jew kellha tagħmel combination tal-affarijiet. Ġifieri per l-umbrella u Le, tal-mobile. l-umbrella 6 punti, ġifri toħodha erba' fuq minn erba' Fuq minn erba, dik toħodhom l kollha.